مشينا لقدام الربحة ايدا فيتشين. Komplement sa lejla tajba u merħba għall aħbarijiet ta' 8 għallum 3-18 ta' ġunju 2013. Illum huwa l-mitt jum ta' Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru wara li rebaħ l-elezzjoni ġenerali ta' 9 ta' Marzu illi għadda. U kif semmejna fl-introduzzjoni illum il-kabinet ħabbar li ser tidħol fis-seħħ żieda oħra fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma għal matul il-jum. Din iż-żieda ser tkun ferm aktar qawwija mir-roħs marġinali ta' Night Tariff bejn nofs il-lejl u s-sitta ta' filgħodu. Fl-ewwel kummenti tiegħu wara l-laqgħa ta' satejn mal-Ministri tiegħu, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi talab lill-poplu biex jifhem din il-pożizzjoni u jagħmel is-sagrifiċċji. L-appell tagħna lil kulħadd illi qejjew naħdmu flimkien fejn għandna bżonn. Namlu sagrifiċi namluħ. Austin Gattu għall-isem illi qed jissemma f'Kastilja bħala l-favorit għall-President tar-Repubblika għall-ħames snin illi ġejjin. L-ex-Ministru Nazzjonalista għandu l-appoġġ assolut sa' Lorenz Gonzi u l-Partit Nazzjonalista. Austin kien li fil-leminija tiegħi waqt dan il-Gvern. Il-kontribut ta' Austin f'daw is-snin li għaddew tagħna riżultati li pajjiżna illum jista' jiftaħar bihom. Austin Gatt mistenni jkun approvat uffiċjalment mill-kabinet fil-ġimgħat illi ġejjin. Il-Gvern qed jimplementa s-sistema biex il-pazjenti jixtru mediċini out of stock mill-ispiżeriji privati. Bl-ispiża f'ċertu każijiet bħall-mediċini kontra l-pressjoni għolja titla għal 17 il-euro minkejja li huwa dritt tal-pazjenti illi joħduhom b'xejn. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Politika Soċjali David Agius spjega kif il-Gvern qed jibdel il-prijoritajiet tiegħu u ser ikollu jipposponi l-weda dwar is-sikli tal-ġenituri meta t-tfal tagħhom jimirdu. Dan qed isir minħabba l-maltemp li l-Gvern qed jara. Sorsi qrib Kastilja qalu illi din il-weda tista' tiġi mwettqa fl-aħħar ftit xhur ta' din il-leġislatura. L-Speaker il-ġdid tal-Parlament Paolo Borcholiver ħabbar li fis-seduta li jmiss wara l-vaganzi tas-sajf ser tiġi diskussa ż-żieda tal-VAT għal 21% kif proposta mill-Ministru tal-Finanzi. Tony Fenex qari li din iż-żieda fil-VAT ser tgħin lill-Gvern biex jilħaq il-mira tiegħu biex id-deficit jispiċċa sal-2016. Hija issa uffiċjali li s-salarji tal-Prim Ministru u l-Ministri ser jiżdiedu mill-ġdid b'600 euro fil-ġimgħa. Deċiżjoni li ġiet sospiża b'mod temporanju sena qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, iżda li issa reġgħet bdiet tapplika. Lorenz Gonzi qali li bil-verdett tiegħu fl-elezzjoni tad-9 ta' Marzu illi għadda, il-poplu wera li jaqbel li l-Ministri jitħallsu aktar għax-xogħol li qed jagħmlu. Jien il-Ministru, jien il-Gvern, il-maġġoranza hija tal-Partit Nazzjonalista, Partit Laburista qiegħed l-elezzjoni, il-Partit Laburista hija fl-Oppożizzjoni. Il-Gvern ser iżhom kelmtu fuq il-ftehim tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea illi sar fis-7 ta' Ġunju 2011 dwar iż-żieda fl-età tal-irtirar illi issa ser titla għal 69 sena. L-età tal-pensjoni dittila diġà. Dak kif isser illi fil-ħames snin li ġejjin postom mhux sa jiżvojta? Il-Viċi Prim Ministru Simon Busuttil qal li l-ħaddiema jridu jaħdmu aktar biex il-pensjonijiet jibqgħu sostenibbli. U nitkellmu issa dwar il-qasam tal-enerġija, mezzi tax-xandir fl-Italja qegħdin jirrapportaw illi l-pipeline tal-gass bejn Sqallija u Malta mhuwiex ser isir. Mitlub jagħti reazzjoni tiegħu il-Ministru tal-Enel Malta Manuel Delija ammetta li l-Gvern ma jistax iwetta l-weda tiegħu f'din il-leġislatura imma tax jifhem illi l-pipeline tal-gass jista' jsir fi żmien 8 snin oħra. Sa dak iż-żmien pajjiżna ser jibqa' dipendenti fuq iż-żejt. U wara din il-waqfa ta' reklami se nitkellmu dwar ir-ristrutturar fl-Enel Malta li huwa mistenni jwassal għat-tkeċċija ta' 300 ħaddiem. F'messaġġ lil ħaddiema tal-Enel Malta waqt laqgħa f'Delli Mara, il-Ministru Manuel Delija ddikjara illi żmien il-buzullot jispiċċa. Thank you.